ħbieb, xtaqt inkellimkom dwar dak li aħna minn tfulitna smajna bih bħala l-Evanġelju, il-bxara tajba, aħbar tant sabiħa illi għandna rekordjat fit-Testament il-ġdid dwar Ġesu Kristu. Ġesu ta' Nazaret li huwa l-ibn Alla li għex fostna fil-faqar sabiex bil-faqar tiegħu aħna nsiru sinjuri. Il-nies li rawh u semawh għarfu li Ġesu għalkemm huwa bniedem li kellu bżonn jiekol, jixrob u jorqod u saħansitra miet, għarfu li kien aktar minn bniedem. U stqarrawh Pietru l-wieħed inti l-Kristu bin Alla l-ħaj. Għarfuh bħala divin, għarfuh bħala Alla l-iben li der fostna f'sura ta' bniedem bħalna mingħajr ebda teba ta' dnub. U allura dawk il-nies li għexu miegħu u rawh saħansitra sejjer għall-passjoni tiegħu fuq is-salib, għarfu finalment illi il-missjoni tiegħu, l-iskop għalfejn ġie f'din id-dinja kien propjament biex imut fuq is-salib. Kien hemm żmien meta ma fehmuwix din. U Ġesu meta beda jgħidilhom li jeħtieġlu li jmur Ġerusalemm biex hemmhekk ikun tradut u flagellat u saħansitra mislub mas-salib. Wara 3 ijiem ġej jqum. Pietru ġibdu fil-ġemp, wieħed mill-dixxipli eżis tiegħu ġibdu fil-ġemp u qallu barra minnek mulej, ma jkun qatt dan. Ma ridux illi jmut. Però mbagħad aktar tard l-istess Pietru ma sħabu għarfu illi Ġesu il-kapolavur, il-xogħol kbir, il-missjoni grandjuża tiegħu kienet propjament biex bil-mewt tiegħu jixtrina lih innifsu, jixtrina l-Alla biex nkunu l-poplu tiegħu. U għalhekk naraw anke l-Apostlu Pawlu, għandna nafuh bħala missierna l-Apostlu Pawlu, qal ma jkun qatt li jiena niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġidana qabel ma konverta Sawl ta' Tarsu, kif nafuh, kien qed iħarbat il-Knisja u jipprova jeqret din il-fidi ġdida, din ir-reliġjon ġdida. U ma setax iniżżilha l-Messija huwa mislub għalih kienet ma tagħmel sens. Però mbagħad insibu li fil-Galatin, fl-ittra waħda mill-ittri tiegħu, jgħidilna li ma jkun qatt li niftar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Araw it-trasformazzjoni fil-ħsieb, qed jaħsibha mod u se qed jaħsibha totalment differenti. Aħna l-koll niftaħru. B'xi mod jew ieħor ninqabdu niftaħru sew forsi bir-raġun u sew ukoll b'mod fieraħ. Bħala bnedmin għandna ħabta niddandnu u niftaħru. Għandna l-Apostlu Pawlu qed jgħid jiena ma niftaħar b'xejn, tallimt ma niftaħar b'xejn ħlief bis-salib. Iżda din l-isqarrija tinstema' stramba fuq idnejna. Tinstema' forsi xi wieħed ta' fanatiku li ma jafx x'inhu jgħid. Jew hawnhekk qed jesprimi verità profonda, verità sabiħa li aħna l-koll jeħtieġ illi nifhmuha u nilqawha. Is-salib mill-bidunet, anke jekk immor fil-katakombi u s-simboli bikrija tal-insara bħalna, kien prominenti. Dejjem l-insara użaw is-salib bħala simbolu tal-fidi tagħhom. Hemmhekk jinġabar ħanidok il-fus, iċ-ċentru ta' kull ma nemmnu. Però is-salib mhuwiex sempliċement forsi xi nies jilbsu forma ta' salib u jdendluh monqhom u ma jafux x'jiġifieri. U lanqas huwa bħalma ġrala l-Om Kostantinu, nafuha bħala Sant'Aljena, illi jgħidu li sabet is-salib vera illi fuqu Kristu miet u eventwalment das-salib għamluh relikwu tqassam mal-Ewropa kollha u n-nies bdew jaduraw biċ-ċanjama. Hemmhekk naraw kemm il-messaġġ tal-Apostli ma wasalx. Illum għandna l-opportunità, għandna l-iskrittura li hija nistgħu nixtruha u naqrawha liberament u narfu meta Ġesu tkellem dwar is-salib u meta l-apostli tiegħu wkoll baqgħu ixandru
dan messaġġ li da messaġġ negattiv. Għaliex il-kruċifissjoni fi żmien Ġesu kienet l-ar tip kif kriminal jisfa maqtul. Sentenza tal-mewt fuq kriminal li taqtalu rasu unur, illi toqtlu bis-sejf unur, imma li jkun mislub ma salib u ħafna drabi kienu jdumu ġrani sħaħ biex imutu. Mewta ta' għajb, mewta ta' mistħija. Rumani din l-idea makabra ħaduha mingħand il-Persjani u Ġesu spiċċa wieħed fost eluf kbar ta' nies illi spiċċaw mislubin. Però l-Evanġelju qed jgħidilna li l-mewta ta' Ġesu fuq is-salib kienet ta' karattru, ta' kwalità differenti għal kollox mill-kriminali. Saħansitra Ġesu kellu żewġ kriminali, wieħed fuq l-lemin u l fuq xelluk mislubin miegħu. Il-mewt ta' Ġesu fuq is-salib kienet totalment differenti għaliex Ġesu bil-mewt tiegħu kisbinna salvazzjoni. Ħanippruvaw nifmu kif u x'fatta. Ħanuża l-ittra ta' l-Apostlu Pawlu lil Galatin, waħda mill-diversi itri li kiteb, ittra qawwija fejn qiegħed jispjegalna x'inhuwa l-Evanġelu. Kif hemmhekk jekk taqra dik l-ittra għandek il-risposta, it-tweġiba għall-mistoqsija kif nista' nsalva. Kif nista' nkun milquh minn Alla. Kif nista' mmur il-ġenna. U għandna it-tweġiba f'din l-ittra. Pawlu jiftaħ din l-ittra billi jgħid ara grazza lilkom Muslim mingħand tal-Missier u Sidna Ġesu Kristu li talu nnifsu għal dnubietna biex jeħlisna minn din-dinja ħażina tal-lum skont ir-rieda tal-Alla u Missierna li lilu tingħata l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-introduzzjoni tal-ittra. Qiegħed jgħid hawnhekk illi Ġesu miet volontarjament. Miet għax ritu. Aktar kmieni Ġesu jgħid jiena war rajt tajjeb, ir-rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Ħadd ma joħodili ma jien nagħtiha minn innifsi. Għandi s-seta li nagħtiha ħajti, għandi s-seta wkoll li nerġa' noħodha. Dan il-kmandament irċivejt mingħand Missieri. Ma l-istess bħalma qed jgħid Pawlu hawnhekk. Ġesu miet volontarjament għax ried minn rajh, għax kieku kien sfurzat jew imġiel li jmut, allura dik kienet tkun oxxalità. Illi Alla jikkastiga xi ħadd meta huwa innoċenti, meta huwa blaħtija, meta anke saħansitra Pilatu l-Gvernatur Ruman għalilna slet darbiet ma nsib ebda ħtija tal-mewt fih. Kien lest li jirrilaxxjah, li jilliberaħ, ħalli imur. Għalkemm huma rridu l-mewt tiegħu għajtu salbu. Pilatu qal dan huwa safina fjena mill-evidenza kollha raġel innoċenti. Però Ġesu miet volontarjament. Meta Pietru prova jiddefendih fl-ort tal-Ġetsemani ħareġ is-sejf, Ġesu qallu poġġi s-sejf lura fl-għan tiegħu. Jaqgħu il-kalċi li tagħna missier biex nixorbu, minix se nixorbu. Ġesu kien jaf anke minn kmieni illi ġie f'din id-dinja apposta biex imut. Imma l-mewta tiegħu kienet ukoll determinata. Kienet skont il-pjan etern tal-Alla. Pawlu jgħid hawnhekk tagħli nnifsu għal dnubietna skont ir-rieda tal-Alla u Missierna. Meta ddeċida l-Missier illi Ġesu kellu jmut? Sorprendentament il-Bibja tgħidilna mill-eternità. Min qabel ma Alla ħalaq id-dinja u lilna l-bnedmin, Ġesu kien diġà maqtuħ għalih illi jkun il-ħaruf bla għajb u bla teba, moti għal fidwa tagħna. Moti biex aħna niksbu l-libertà tagħna. U għalhekk fl-introduzzjoni tal-ittra Pawlu jgħid ta' lilu nnifsu għal dnubietna. Dik hija raġuni speċifika għala Kristu miet minħabba l-legalitajiet, id-diżubbidjenza, il-ħażen, l-inġustizzji, id-deni, l-ħsara li nagħmlu lil xulxin u kontra Alla. Alla li tagħna liġi perfetta, liġi tajba, aħna ksirnija. Għaw xaħat minna li s-sograjti ma ksirtix kulħadd, ninsabu fl-istess baħar hawnhekk. Il-kol kemm aħna midinbin. Ġesu miet, Pawlu qed jgħidilna għal dnubietna, biex dnubietna jitneħħew, jitħassru darba għal dejjem.
biex aħna nirċievu l-maħfra minn Alla. Għalhekk ikompli għajt ukoll biex jeħlisna minn dinja ħażina tal-lum. Bniedem li għadu qatt m'għandux relazzjoni ħajja ma' Ġesu Kristu, għadu maħkum taħt is-sistema satanika ta' id-dinja li żommok il-bot minn Alla, minna ma jimpurtak, minna ma interessak. Meta Ġesu qal x'jiswilu l-bniedem li jirbaħ id-dinja kollha biex imbagħad jitlef ruħu. Għamel ma tagħmel sens. Illi nafu għandna biżżejjed eżempji ta' nies li mietu qabilna u bħalma mietu huma ħammutu aħna. U x'sen ġorru magħna se jieħdu magħna? Ġesu qal hija l-ikbar assurdità, l-ikbar ġenn. Illi inti tipprova tikseb u tgeddes affarijiet materjali meta taf illi m'intix toħodhom miegħek, jew xagħti l-bniedem bit-partita r-ruħu. Li għandna li ċertament tibqa' hija r-ruħ tagħna. Pawlu qed jgħid il-Ġesu miet biex jeħlisna minn id-dinja ħażina, u ċoj jeħlisna jilliberana biex ngħixu f'komunjoni fi ħbeberija ma' Alla l-Missier. Għalhekk jgħid ukoll grazzja lilkom u sliem mingħand Alla l-Missier u mingħand Sidna Ġesu Kristu. Il-grazzja tal-Alla. ċina grazzja tal-favur tal-Alla jilqana, jaċċettana, fiħdanu, Alla jbusna, Alla jħaddanna miegħu u jagħtina sliem dik it-tranquillità fir-ruħ illi kollox huwa tajjeb għar-ruħi. M'hemm xejn issa li fixkilni li qiegħed jostakola t-triq tiegħi għand Alla. Pawli jgħid li dawn saru r-realtà għalina permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura ejjew l-aħwa, ħbib, nitkellmu fuq is-salib. L-avveniment l-aktar kruċjali, l-aktar importanti bla dubju ta' xejn il qatt seħħ taħt il-kappa tax-xemx mindu Alla ħlaq il-bniedem sa tmiem id-dinja. Mhux se jkun hawn avveniment akbar u aktar importanti minn dak li seħħ fuq il-Kalvarju dakinhar meta Ġesu ta' ħajtu għalina. Is-salib, bis-salib Kristu għamel tajjeb għad-nubiet tagħna. Għamel tajjeb għalina. Indaħal minn flokna. Għax kien jaf li aħna ma nix ħanaslu. Forsi nistgħu nippruvaw imma ma naslux. Dak li kien impossibbli għal bniedem huwa possibbli għal Alla jgħid. U appuntu, Pawlu jispjegalna ħanaqra issa mill-Galatin 3 vers 10 sa 14. Isimgħu għalu imbagħad nispjegawha. Għax dawk kollha li huma tal-opri tal-liġi huma taħt is-saħta għax hu miktub misħud kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa tal-liġi biex jagħmilha. Imma li l-ebda bniedem mhu ġustifikat bil-liġi quddiem Alla jidher ċar għax il-ġust jgħix bil-fidi. Il-liġi mhix tal-fidi, anzi, il-bniedem li jħarisha ikollu l-ħajja bija. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi billi sar saħta għalina għax hu miktub misħud kull min ikun mdendel mal-għawda biex il-barka ta' Abraham tinżel fuq il-ġentili f'Ġesu Kristu biex aħna nieħdu permezz tal-fidi il-weda tal-Ispirtu. Nispjegaw daqsxejn sabiex nifhmu hawnhekk x'qiegħed jgħid l-Apostlu Pawlu. L-għed qed jgħid li l-mewt ta' Kristu kienet neċessarja. Ma kienx xi aċċident, xi koinċidenza, kombinazzjoni forsi Ġuda fettillu li tradieħ u le. Il-mewt ta' Kristu kienet neċessarja għaliex mingħajrha ma stajniex li aħna nkunu milquwa fil-favur ta' Alla. Ħafna nies li aħna nsejħulhom reliġjużi jippruvaw jersqu li Alla billi jagħmlu s-sewwa. Ħaniftehom, huwa tajjeb illi nagħmlu s-sewwa. Dejjem huwa tajjeb u Alla jikmandana biex nagħmlu biss is-sewwa. Imma li qed tipprova tobdi l-liġi ta' Alla, il-kmandamenti tiegħu, bil-ħsieb biex issalva bihom, dak huwa żball tremend. Pawlu Apostlu jgħid li kieku ingħatat liġi li bija stajna ikollna l-ħajja, mela il-ġustifikazzjoni kienet tkun bil-liġi. Ġifieri li kieku Alla jaf illi
jatina set ta' kmandamenti. U min jobdihom Alla jilqaw fil-ġenna tiegħu, mela hekk kienet tkun il-mod tas-salvazzjoni. Però jgħidu li intom li ma bniedem tajjeb kemm hu tajjeb, osserva l-liġi talla kontinwament mill-qalb, bl-onestà kollha, bil-ħsieb biex jonora lil Alla aktarx milli biex jivvantaġġa li hu nnifsu. Ħadd. Issa hawnhekk forsi nitfixklu wkoll il għaliex fis-sistema edukattiva tagħna aħna li għandna l-uliet u nafu l-iskejjel tagħna kif jimxu. U meta jiġi l-eżami, tajjeb l-eżami tgħaddi jekk ġib 50 marka jew iżjed. 49 ma tgħaddix. Ma 50 tgħaddi. U allura tieħu ċ-ċertifikat. Imma qegħdin nafu l-50 għamilt jew tajt biss in-nofs ta' dak il-kapaċitati. In-nofs. Alla kemm jippretendi minna illi nobduh jekk irridu nsalvaw bil-ħila tagħna, bl-ubbidjenza tagħna. Hawn kiedna misħud kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa miktuba fil-tib tal-liġi biex ħarissa. Kemm jippretendi Alla? Alla jippretendi l-perfezzjoni minn għandna. Bħal mu perfett, Alla jippretendi illi l-ubbidjenza tagħna tkun mingħajr mxelfa. Ubbidjenza totali, ubbidjenza kompluta. Min minna kapaċi jagħti din l-ubbidjenza? U għalhekk l-Apostolu Pawlu jgħid illi misħud kull min jipprova jikseb is-salvazzjoni bil-ħila tiegħu. Għax nafu li ċertament maħniex se naslu. Imma fejn ma naslux aħna, Kristu wasal għalina. Għalhekk aħna il-Kristu nsibuh bħala is-sostitut tagħna. U illi daħal minn flokna. Daħal minn flokna. Is-saħta li kienet fuqna, Kristu tabba bija fuq nifsu, lajta tiegħu fuq is-salib, Alla tiegħi, għalfejn abbandonajtni. Kien qed iġor fuq il-pis, il-pina, il-kastik tad-nubiet illi kienu dovuti lilna. Imma kif qal Iżajja fil-profezija tiegħu. Aħna l-kol bħal naċ intlifna, kulħadd sejra għal triqtu. Imma l-mulej tafa fuqu il-ħażen tagħna il-koll. Xi ħaġa li mbagħad jirrepetiha Ġwan il-Battista. Meta l-dixxipli tiegħu jgħidulhom araw il-ħaruf talla, daku li jneħħi d-dnub tad-dinja. Trid tkun meħlus mid-dnub? Ġesu huwa s-soluzzjoni ta' Alla. Mhuwiex ir-rimedju li nistgħu nivvintaw bejnietna, imma huwa t-tweġiba ta' Alla minn fuq mis-sema. Kif ngħidu fil-kredu x'vera, tallimnieh dana konna għadna ċkejknin. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Kristu salvana billi tabba bil-pina mistħoq għalina fuq un-nifsu sabiex jelimina. Sabiex ineħħija. Rajt kif darba l-evanġelista famuż Amerikan Billy Graham, forsi smajtu bih, kien għaddej bil-karozza fuq il-highway u waqfu l-pulizija tat-trafik. U għallu, taf kemm għal is-suq. Billy Graham għallu, iva, nammetti. Kont għaddej b'veloċità wisq ola milli tippermetti l-liġi. Għallu imxi miegħi l-qassa. U sejr l-qassa flimkien u għadin da għallu għallu inti jaqgħu Billy Graham. Għallu iva. Għallu taf li snin ilu ġejt nisimek tibriet kal-Vanġelu u konvertejt dakinhar u taf kif ħajt inbidlet dakinhar u baqgħu jitkellmu u jgħidlu li qabel kien traskurat fuq ix-xogħol, għallu issa x-xogħol qed nagħmlu kif suppost u tajjeb. Għallu għalhekk hemm bżonn tiġi miegħi l-qassa biex nagħtik il-ċitazzjoni il ħaqek. Billy Graham ma setax jgħidlu le mar miegħu l-qassa, kitiblu ċitazzjoni u Billy Graham kien ħajħodha minn fuq l-iskrivanija għallu ħalli hemmhekk. Għallu tajtik iċ-ċitazzjoni, għallu però ħaħallasilek jiena. Il-ġustizzja titisseħ. Ġustizzja tisseħ. U Alla ma jistax jalqa' għajnej ħad-dnub. Għallu ħallef ġust
ma nistgħux nixtruh, Alla ma jistax jiġi korrott minna l-bnedmin. Alla ma jħares lejn wiċċ. Il-ġustizzja trid issir. Il-ġustizzja saret. Meta Kristu miet fuq is-salib, Alla ġustament qed jikkastiga d-dnub tagħna mhux fuqna personalment, fuq Ibnu Ġesu Kristu. U għalhekk hemm bżonn li ħana nħarsu lejh, u għalhekk l-Apostlu Pawlu jgħid il-Galatin, jgħidilhom ja Galatin boloħ, min saħħarkom biex ma tobdux il-verità intom li quddiem għajnejkom Ġesu Kristu kien impenġi msallab. Meta mar għandhom fid-diversi bliet tal-Galazja, Pawlu li jagħmel sempliċement għalihom l-istorja ta' Ġesu. Li twilet mill-Verġni Marija, li jgħix ħajja perfetta, għamel mirakli tiegħu. Kien arrestat, għadda ġuri, miet fuq salib, kienu l-xuxtat u talawlhom fis-smawit. Dan huwa l-Evanġelju. U Pawlu xandarulhom, għallhom dan huwa t-tama tagħkom, Ġesu Kristu. Taqalgħux għajnejkom minn fuqu. Huwa il-rimedju perfett illi Alla ipprovda għalina. Għaliex qegħdin ngħidu hekk l-aħwa? Għaliex Kristu meta miet fuq is-salib. Meta miet fuq is-salib. Għandna il-barkiet kollha illi Alla irrid jagħtina skont il-grazzja tiegħu. Pereżempju, meta Kristu miet fuq is-salib, miet bħala l-fidwa tagħna. Il-fidwa tagħna. U stess qal bin il-bniedem, referenza għalih innifsu, bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, ma biex jaqdi. U biex jagħti ħajtu b'fidwa għal ħafna. Smajtuha? Biex jagħti ħajtu fidwa għal ħafna. Ġesu ħallas il-prezz kien prezz infinit li aħna ma stajniex inħallsu, ħallsu għalina biex aħna niksbu l-libertà tagħna. Ġesu miet biex Alla jirrikonċiljana miegħu. Rikonċiljazzjoni tfisser fejn qabel ħana konna edewwa Alla minħabba l-opri żina tagħna, minħabba d-dnubiet tagħna. Għall issa ħabbibna miegħu nnifsu. Issa l-ħbiberija seħħet. Kif? Billi Ġesu miet fuq is-salib. Ġesu huwa wkoll il-ġustifikazzjoni tagħna. Ġustifikazzjoni hija kif Alla l-imħallef ġust. U inti qiegħed quddiem l-imħallef ġust, akkużat. Però bniedem midneb, meta jidher quddiem Alla u dak il-bniedem midneb qiegħed jafda fi Kristu ibnu, qed ħares lejh, Alla jiddikjarah mhux ħati. Alla jilliberaħ. Ġesu huwa wkoll il-mezz kif aħna niksbu l-adozzjoni mingħand Alla. U ċoja? Illi fejn qabel ħana konna frustieri barranin mill-familja t'Alla, barranin mis-saltna tiegħu, Alla jilqana fih danu, Alla jaċċettana bħala uliet adottivi tiegħu permezz ta' Ġesu Kristu. U għalhekk tajjeb illi aħna għalkemm forsi il-ġrajja ta' Ġesu smajnija, ew nifmu illi dik il-mewt fuq is-salib hija tiddetermina, tiddeċiedi id-destin etern tagħna. Infern jew ġenna. Tgħidli mena għadna nsemmu l-infern fis-seklu 21, fis-seklu modern tagħna. Fejn sar tant progress? Mela l-infern jeżisti? Taġġilx. Ġek tgħid ma jeżistix qed tispekula, qed taqtaħħa, qed titkellem bla doġġ. Ma tafx, ma dorċ fl-univers kollu jew lil minnu biex tara hemmx infern. Però nistgħu niddependu fuq il-kelma ta' Ġesu Kristu nnifsu li huwa l-verità. Fejn isemmi n-nar li ma jintefiex, id-duda li ma tmutx. Fejn isemmi id-dlamijiet ta' barra, fejn hemm il-bikki u t-teżżis ta' snien, dan mhuwiex leġġendi, mhumiex ħrejjef tan-nanniet. Bħalma Ġesu tkellem dwar id-dar ta' missieri, il-ġenna, is-saltna ta' smewiet, hekk ukoll jafżana u jwissina dwar dal-post terribli għal dawk li jkunu rroftaw warbu vilment l-imħabba Alla murija fi Kristu Ġesu. Tajb ngħidu illi Kristu kapaċi isalvana u isalvana waħdu. Mingħajr l-għajnuna tagħna,
mingħajr forsi xi ħidma supplementari mingħand ħadd ieħor, Kristu huwa kapaċi biex isalvana waħdu. Mingħajr it-tjieba tagħna, il-ħalliel misluk ma' ġenbu kif salva? Fejn f'saftit mumenti qabel ma miet kien qed jgħajjar lil Ġesu ma' sieħbu ieħor u jgħidlu inżel minn fuq is-salib, salva lilek innifsek u lielna. Fid-daqqa u l-ħin jirrealizza xi ħaġa. U jdu fuq Ġesu jgħidlu mulej Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu qallu llum stess tkun fil-ġenna miegħi. Ġesu għaraf li dak il-ħalliel malefattur, brigant, li ma għamel xejn forsi li fħażen f'ħajtu, Ġesu għaraf illi il-fiduċja tiegħu issa kienet fih. Ġesu għedu l-ġenna tiegħu. Dak il-ħalliel ma għamel ebda opra. L-istess ħaġa ħna, ma nistgħux nagħmlu opri, ħana ġenajt jeħtieġ iva nagħmlu l-opri u nobdu l-kmandamenti tal-Alla, però mhux biex insalvaw bihom. It-tieni, ħansalvaw ukoll mingħajr sagramenti. Ġesu tagħna żewġ sagramenti, il-Magħmudija u l-Ikla tal-Mulej, però il-Bibja imkien ma tgħallem illi insalvaw bil-Magħmudija jew bl-Ikla tal-Mulej. Dawk il-żewġ sagramenti Ġesu jagħtihom lil dawk li huma diġà dixxipli tiegħu, li huma diġà salvati, li huma diġà igawdu l-maħfra d-nubiet. Ma qas insalvaw bil-penitenzi li nagħmlu. Xi ħaġa li fil-kultura tagħna hija xi ħaġa popolari u x'vera. Dar ukoll kienu jsemmew l-indulġenzi u affarijiet. Imma wkoll l-idea, skużawni jekk forsi noffendi s-sentimenti ta' xi wħud minnkom, l-idea ta' purgatorju. Jrid ikun onestissimu magħkom. Purgatorju ma jissemmix fil-Bibja. Jekk issibuh fil-Bibja u morru saqsu min tridu, għajduli. Ħankunu onesti bejnietna, l-infern jissemma, il-ġenna tissemma, purgatorju ma jissemmiex. Purgatorju jissemma huwa Ġesu Kristu. Fl-Ittra lil Lut, kapitlu 1 vers 3, jgħidilna illi Ġesu huwa l-purifikazzjoni għal dnubietna, wara li naddafna mid-dnubietna għad bil-qiegħda fuq l-eminija tagħna. Lawa ħabib ma stedninkomx hawnhekk biex nargumentaw magħkom. Ma dak li huwa verità huwa verità. Aħna Kristjani illi nibbażaw fidi tagħna fuq l-Iskrittura maqazza. Dak li hemm fl-Iskrittura nilqawh. Minn ġie il-purgatorju? Il-purgatorju hija idea li fiha nfisha tagħmel sens. Għax kif tista' tidħol fil-preżenza tal-Alla li huwa qaddis minn ma tkun nadif. Imma fhem din. Ġesu inaddaf lil dawk li jafdaw fih, inaddafhom kompletament minn dubietom. Xi ħaġa wkoll qara Iżajija fejn jgħid ejjew nirraġunaw flimkien. Għalkemm dnubietkom huma ħomor bħall-iskarlat bħas-suf isiru. Għalkemm huma ħomor bħal kremżi bħas-silġ jindafu. Alla meta jaħfrinna ta' bilħaq. Jaħfrinna realment permezz ta' Ġesu Kristu ibnu. Allora tajjeb li nifhmu l-aħwa illi meta niftaħru bis-salib bħal ma għamel l-Apostlu Pawlu, qegħdin ngħidu li aħna għandna it-tama l-assigurazzjoni morru l-ġenna fuq abbażi tax-xogħol ta' Kristu, abbażi ta' sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib, mhux minħabba xi mertu tiegħi, mhux minħabba xi emil reliġjuż tiegħi. Forsi di tinstema' rivoluzzjonarja u tinstema' ma titwemminx. Araw xejn l-istess Apostlu Pawlu fil-Korintin fejn jgħid li aħna nxandru l-Kristu msallab li huwa tfixkil għall-Lut jew skandlu għall-Lut u bluwa għall-Griegi. Għal-bqija tan-nies huwa bluwa. Ħafna nies li m'għandhomx it-tarif tal-Iskrittura, ma jafux x'fiha l-Iskrittura, x'inhu l-messaġġ tagħha. Meta jisimgħu li aħna nsalvaw biss bis-salib u r-rixxoxt ta' Ġesu Kristu. Jgħidu di bluwa, di stupidaġni, ma tagħmel sens.
Meta l-Apostlu Pawlu jgħid illi jiena ma niftaħar b'xejn ħlief bis-salib. Araw id-differenza fil-ħsieb. Wieħed li għandu qed jirpoża, qed jistrieħ totalment fuq Ġesu Kristu, is-sostitut tiegħu, u li ieħor li għadu jafda fih innifsu. Min inti? Qed tafda fih innifsek? Jew il-fiduċja tiegħek hija f'Ġesu Kristu. Jew il-ħarsa ta' qalbek hija fih, f'dak li Alla tawulna, għax Allek ħabb id-dinja li ta' liben waħdini tiegħu biex kull min jafda fih ma jintilifx. Iżda jkollu l-ħajta dejjem. Ġwanni, kapitlu 3 vers 16. X'ħajkun ir-rispons tiegħek meta tisma' u issa taf x'jiġifieri is-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Jaqbillek b'sens ta' urġenza li inti tot li Ġesu Kristu tħares lejh bħala propjament ir-rimedju perfett li inti għandek bżonn. Afda fih. Ftaħar bis fih. Ftaħar bis fih. Mhux fit-tjubija tiegħek, mhux fil-knisja tiegħek, mhux fin-nazzjonalità tiegħek, taf li hawn xi nies jgħidu ma aħna ċivilizzati, aħna Ewropej, ma mhux bħal l-Afrikani jew li għadhom lura jew nies tal-ġungla, vera? U jaħsbu li b'daqshekk se jkunu milqwa quddiem Alla. Ma tagħmel sens. M'għandniex niftaħru la fin-nazzjonalità tagħna, la fil-grad soċjali tagħna, la fl-intelligenza tagħna, ma biss fi Kristu s-salib tiegħu. Għaliex is-salib huwa t-triq għall-ħelsien, it-triq għall-libertà tagħna. Pawlu lil Galatin wara li reġa' spjegalhom x'inhuwa l-Evanġelju propjament jgħidulhom issa żommu sħiħ fil-libertà illi bija Kristu ħelisna u terġgħux tinqabdu taħt il-madmad tal-jasar. Kristu jilliberana. Jagħmilna ħielsa biex mill-ġurnata illi aħna nduru lejh issa kapaċi nservu lil Alla mill-qalb, bil-ferħ, bi-gratitudni għat-turija fenomenali tal-imħabba tiegħu. L-libertà tagħna jiġifieri li aħna nkunu marbutin ma' Kristu. Forsi tikka diffiċli biex nifhmuha, aktar ma aħna nkunu leali u fidili lejn Ġesu Kristu. U ċew illi nimxu skont it-tagħlim tiegħu, hemmhekk qegħdin aħna ngawdu l-libertà illi Alla tagħna. Libertà ma jfissirx tagħmel li trid int u li fettillek skont kapriċċik. Dik libertinaġġ. Il-libertà ġifier li inti tgħix skont kif iridek Alla. Però minn hawnhekk jridu nibdew. Jridu nibdew billi nduru lejn Ġesu. U fis-salib tiegħu nsibu t-tama tagħna għall-maħfra, għall-aċċettazzjoni tagħna quddiem Alla. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now